Bisem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Giuseppe Giolina u Edmond Buġeja. Lum il-Knisja Eżies tagħmel it-tifkira tal-Anġli Kustodi. L-Anġlu li jimxi magħna fit-triq, li jurina it-triq ta' Alla. Jew għalhekk fiduċjusi f'dejn l-imħabba ta' Alla lejna li jipprovdilna dan l-Anġli biex iħarsuna u jmexxuna fil-waqt li narfu n-noqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra lil Alla. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, bi provvidenza tal-Aġeb, inti jogħġbok tibatilna l-Anġli qaddisa tiegħek biex iħarsuna fit-triqatna kollha. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk li żommna dejjem taħt il-ħarsien tagħhom ħalli nissieħbu magħhom fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktib tal-Eżodu. Dan jgħid il-mulej, arani, se nibgħat anġlu qudiemek biex iħarsek fit-triq u jwasslek fil-post li jien ħejjejtlek. Qis li tagħtih wiċċ u tisma' kliemu, la tmerriħx għax ma jaħfrilkomx dnubietkom, għax hu ikellimkom f'ismi. Jekk tisma' sewwa minn kliemu u tagħmel kull ma ngħidlek, jien inkun l-għadu tal-edewwa tiegħek u neħodha ma' min jeħodha miegħek. L-Anġlu tiegħi jimxi quddiemek u jwasslek għand l-Ammurin, il-Ħitin, il-Periżin, il-Kananin, il-Ħiwin u l-Ġebusin u jiena neqridhom. Il-kelma tal-mulej. L-Anġli tiegħu jibgħatlek biex iħarsuk. L-Anġli tiegħu jibgħatlek biex iħarsuk. Int li tgħix għall-kien tal-għoli li tgħammar għad-del ta' dak li jista' kollox jgħid il-mulej, kien tiegħi u qawwa tiegħi int, Alla tiegħi jien nemmen fik. L-Anġli tiegħu jibgħatlek biex iħarsuk. Għax hu jeħilsek mix-xibka tan-nassab u mill-mart tal-mewt, bir-rix tiegħu jagħtik u taħt ġwenħaħ tistkenn. L-Anġli tiegħu jibgħatlek biex iħarsuk. Ma tibżax mill-biża' dal-lejl anqas mill-fleġġa li tittajjar bin-nar, minn pesta li tixteret fid-dlam jew minn marda li tġib ħerba f'nofsinhar. L-Anġli tiegħu jibgħatlek biex iħarsuk. Ebda deni ma jiġrilek, ebda ħsara ma tersaq lejn darek, għax l-Anġli tiegħu hu jibgħatlek u jħarsuk fit-triqatek kollha. L-Anġli tiegħu jibgħatlek biex iħarsuk. Alleluja, alleluja. Birku l-mulej eżerċiti tiegħu kollha, għaddejja tiegħu li tagħmlu r-rieda tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqu d-dixxiepli lejn Ġesu u staqsewh: Mela minnu l-akbar fis-saltna ta' smewwiet? U sejjaħ lejh tfajjel xkejken qiegħdu f'nofshom u qalilhom: Tassew ngħidilkom li jekk intom ma terġgħux issiru bħat-tfal iż-żgħar, żgur li ma tidħlux fis-saltna ta' smewwiet. U għalhekk l-ikbar wieħed fis-saltna ta' smewwiet huwa dak li jċekken lilu nnifsu bħal dan it-tfajjel żgħir. U kull min jilqa' tfajjel bħal dan
minħabba fismi ikun jilqa' lili. Araw li ma tonqsux mill-istima lejn xi wieħed minn dawn iż-żgħar, għax ngħidilkom l-anġli tagħhom fis-smewwiet dejjem jaraw wiċċ missieri li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġilu huwa kif edna ngħidu dejjem huwa bxara tajba, bxara li lilna għandha tqawwina u timlina bil-ferħ. Hekk illum propju f'din il-festa tal-Anġli Kustodji, il-mulej jitħaddet l-ewwel qabel kollox mad-dixxipli tiegħu biex ħadd ma jitkabbar wieħed fuq l-ieħor. Imma jkollna s-sempliċità ta' tfajjel ċkejken, lesti li niġu mill-quwa, lesti li nħallu wkoll lil min imexxina. Ma ninsewx li l-għerq ta' kull ħażen huwa s-supervja tal-bniedem. Il-bniedem jaħseb li kapaċi jmexxi kollox, li jaf kollox, li m'għandix bżonn ħaddieħor. Tfajjel ċkejken jurina li hu jifhem u jħoss il-bżonn li persuna oħra tgħinu. Saħansitra il-bżonn tal-om biex titimu. U għalhekk il-mulej Ġesu jgħidilna ċaru tont li l-anġli x'inhuma. Fis-salm aħna rrispondejna wedna l-anġlu tiegħu jibgħatlek biex iħarsuk. Il-kelma anġlu tfisser messaġġier. Il-messaġġier qatt ma jwassal il-kelma tiegħu, imma jwassal il-kelma ta' min bagħtu. Huwa il-messaġġier ta' Alla għal ħajja tiegħi ta' kuljum. Alla jinqeda anke l-istess anġlu kustodju x'irid ifisser għalija u għalik. Li Alla qiegħed dejjem hemm u jieħu ħsiebi. Jiena forsi mhux dejjem naħseb f'Alla. Forsi jkun hemm mumenti li ninsieħ. Imma Alla ma jneħħina qatt minn moħħu u minn qalbu. Alla jaħseb fina. Alla huwa dak li jipprovdilna dak kollu li huwa meħtieġ biex jiena ngħix u biex ngħix mhux biss materjalment, imma spiritwalment. Din hija kelma li forsi illum il-ġurnata għax naħsbu li sirna nafu ħafna neħħejnija mill-vokabularju tagħna. Imma missirietna kienu jużawha ta' kuljum. Alla hu providenza. Kbira hi il-providenza ta' Alla. Providenza tfisser provivere. Alla joffri u jagħti dak kollu li hu tajjeb għal ħajja tagħna. Dan hu l-Anġlu Kustodju. L-Anġlu Kustodju jfakkarna li Alla huwa providenza magħna. Jew għalhekk dawn il-ħsibijiet f'moħħna. Inresqu it-talbit tagħna. Alla ġa jaf x'għandna bżonn. Imma Alla jrid ukoll jara x-xewqat tagħna. Permezz tat-talb Alla jagħtina ċans biex aħna wkoll nitkellmu miegħu, niddjalogaw miegħu. Inresqulu għalhekk dawn it-talbiet tagħna. Ngħidu flimkien jidħlu għalina quddiemek mulej l-anġli imqazza. Jidħlu għalina quddiemek mulej l-anġli imqazza. Għall-Knisja sabiex fil-mixja tagħha fid-dinja ikollha dejjem il-ħarsien tal-anġli imqazza. Nitolbu. Għall-poplu tagħna biex imħares mill-anġli jgħix fil-għaqda u s-sliem. Nitolbu. Għat-tfal sabiex l-anġli tagħhom iħarsuhom minn kull ħażen u minn kull periklu. Nitolbu. Għalina l-koll sabiex mill-anġli nitalmu infaħru u imbirku lil-mulej. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna
ونpoġġu taħt il-ħarsa materna Tomna Marija, il-familji tagħna, il-morda u dak kollha li jduru bihom. U Alla li fil-providenza tiegħek tmexxi l-ħolqien kollu lejn is-sebħ bla tmiem, ħares lilna fil-mixja tagħna lejn is-sema pajjiżna biex bil-għajnuna tal-anġli jimqazza naslu għandek ħanfaħruk u imberkuk għal dejjem bi Kristu Siedna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerta li qegħdin nagħmlu fġieħ l-anġli qaddisa tiegħek u fil-ħniena tiegħek għatina li bil-ħarsien tagħhom bla qiegħda ninħelsu mit-tiġrib ta' din il-ħajja u naslu b'wiċċ il-ġid fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr u qatt ma nifqu inxandru it-tifħir li jingħatalek fl-anġli u l-arkanġli tiegħek. Għax il-ġieħ li jintrat lil dawn il-ħlejja li bihom inti titaxxaq huwa ġieħ mogħti lilek għall-kobor u s-sebħ tiegħek. U jekk huma jixirqilhom daqshekk ġieħ, b'kemm aktar naraw kemm tassew inti kbir u kemm għandna nożżu lilek fuq kollox bi Kristu Siedna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, waqt li aħna b'wiċċna fl-art nissieħbu magħhom u bleħen wieħed intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li xxiret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek
nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqof Mario u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu fuqna l-ħarsien ta' Alla l-Missier u ngħidu flimkien: Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Mulej, inti tajjixna bis-sagrament tal-aġeb biex tqawwina għal ħajja ta' dejjem. Nitolbuk li bil-għajnuna tal-anġli tmexxina fit-triq tas-salvazzjoni u s-sliem bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Npoġġu l-familji tagħna taħt il-ħarsa tal-Madonna ta' Pino. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.